Il-kwadru li huwa stmat għandu 400 sena, l-Immakulata Marija mingħajr it-teba ta' dnub. Il-ħarsa serena tagħha li tkellmek minn dan il-kwadru li għadu kemm ġie restawrat bis-saħħa tal-Bank of Valletta bħala parti mill-impenn tiegħu li ħares il-wirt kulturali u artistiku ta' Malta. Propju din il-ġimgħa qed infakru sena mit-twaqqif tal-Fondazzjoni tal-Bank of Valletta li propju għandha l-impenn u d-dover li tħares il-wirt kulturali fis-soċjetà Maltija biex inħalluh dejjem aħjar milli sibnieh illum. Il-kwadru issa jinsab lura fil-parroċċja ta' Żebbuġ Għawdex, iddedikata lill-Assunta. X'aktarx li l-kwadru nġib minn knisja oħra. Ir-restawratur Pier Buġejja qal il-ħsarat fil-kwadru kienu konsiderevoli. Tila mtaqba injam li jagħmel pressjoni fuq it-tila, kisi taħmieġ u verniċ li tilef iż-żbuħija tiegħu. Kellu bżonn ħafna restaw, kien ilu fil-fatt ma jiġi restawrat, kien skura ħafna fil-fatt. Issa wara li ġie restawrat hekk ħareġ ħafna il-kururi ċari ħafna l-background tal-Madonna speċjalment hekk iżbuħija tal-wiċċ il-Madonna għandha dan il-wiċċ seren ħafna. Fiż-Żebbuġ id-devozzjonijiet huma lejn il-Madonna, l-Assunta li għalija hija ddedikata l-parroċċa u l-Madonna tal-Għażiela. U fl-aħħar mhux binqas id-devozzjoni lejn l-Immakulata Konċezzjoni li minn dawn it-tlieta id-devozzjoni lejn l-Immakulata Konċezzjoni hija l-eqdem waħda peress li l-kappella oriġinali li kien hawnhekk fil-bidu tal-parroċċa kienet propju iddedikata lill-Immakulata Konċezzjoni preżenti f'dan l-inkwatru tant devozzjonali u mirakoluż ukoll. Ir-restawr ħareġ ukoll figuri li żmien għatta fosthom il-kerubini li taw żbuħija akbar lil dan il-kwadru devozzjonali.